Hello tfal! Nimmaġina li ġieli smajtu xi ħsejjes tal-annimali bħal xi kelb jimbaħ, xi jasfuri pespes jew xi nemusa żgħażagħ. L-annimali huma parti minn ħolqien tal-Alla u li l-bniedem Alla taħ il-missjoni li jieħu ħsiebhom u l-ħolqien kollu. Dawk it-tfal li għandhom xi annimal domestiku żgur li jafu kif wieħed għandu jieħu ħsieb għattusa, kelb, għasfur jew xi ħuta. Fl-ewwel ta' Ottubru niċċelebraw il-festa ta' Santa Tereżina fil-familja tagħha kellha annimal domestiku, kelb kannella li kien jismu Tom. Tereżina flimkien ma' ħuta kienu jieħdu ħsiebu flimkien billi jagħtuh l-ikel u jieħduh xi passiġġjata. Il-prayer space tal-lum jisimha Bow Wow Simpatiku Tom. Għalih għandna bżonn il-folja bl-istampi tal-annimali. Il-folja jiena nabbel li nnifsi ma' għax, pinna jew lapes. Immaġina li tinsab ġo żuu jew l-azzett u waqt li tħares lejn il-folja bl-istampi ta' annimali differenti, aħseb ftit ma' liema annimal tqabbel lilek innifsek. Għaliex? Fuq il-folja jiena nqabbel li nnifsi ma' ikteb l-għażla tiegħek u għalfejn. Ikteb jew pinġi talba biex tirrangrazzja lill-Alla talli ħalaq l-annimali, għażilna biex nieħdu ħsiebhom u wkoll nitalmu minnhom. Saħħa ħbieb, sakemm nerġgħu niltaqgħu!